Fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex il-pazjenti għaddej minn dbatija kbira. Dan huwa l-kumment ta' persuna li kienet rikoverata f'dan l-isptar. Iddeskriviet kif qabel u wara li tmur l-operazzjoni, il-pazjenti għaddu bl-istreċer minn kuridur kollu ħofor. Timxi fil-kuritur kollu ħofor. Ġejja juħduk għall-operation, ġejja mit-theater, dawk il-ħofor kollha jitansmu fuq l-istreċer. Dbatija kbira. Ix-xogħol li ġili jsir fl-isptar wassal biex it-trab jispiċċa fuq il-pazjenti. Għaddejjin bil-pazjent qed jirranġaw kmamar oħrajn it-trab ħireġ waqt li l-pazjent huwa għaddej. Vergonja li għawdix vergonja. Id-batija ma jaddux minna biss il-pazjenti. Il-mara tgħid li waqt li kienet rikoverata, numru żgħar ta' infermiera ridu jlaħqu maqgħad kbir ta' pazjenti. Meta kont hemmhekk kien hemm 34 pazjent kollha tas-sodda. Tliet nurses biex jaħslu 34 pazjent. Fix-xhur li għaddew l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel iddeskrivet l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bħala perikolus u li qed iwassal biex jingħata servizz ta' pajjiż tat-tielet dinja. Fost in-nuqqasijiet li l-Union semmiet kien hemm li l-isptar huwa infestat mill-ġrieden u li m'għandux sistema adegwata tal-arja kkundizzjonata.